Feluq il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħadda messaġġ dwar kif il-pajjiż irid jimxi għal livell li jmiss b'viżjoni li fil-qofol tagħha jkollha t-titjib ekonomiku u soċjali. Dr. Abela spjega kif dawn iż-żewġ elementi huma l-pedament li huwa kruċjali biex pajjiż jimxi l qudiem. L-ekonomija u s-soċjal li joffru kwalità ta' ħajja aħjar. Pajjiż ma jistax jikber u jimxi l-qoddim jekk ma jkollux dawn it-tnejn b'saħħithom l-ekonomija u s-soċjal. U ma jistax jikseb waħda mingħajr l-oħra għaliex waħda issostni lill-oħra. Il-Prim Ministru jemmen li biex pajjiż jikseb is-suċċess ekonomiku irid jimplementa b'ekonomija mżewqa b'diversi setturi. Imsejjes fuq dawn il-prinċipju, Dr. Abela spjega kif kull meta l-pajjiż jagħmel pass il qudiem, in-nies jistennew il-pass li jmiss biex jintlaħqu l-ħolm u l-aspirazzjonijiet. Bħalissa il-pass li jmiss għal pajjiżna idur mat-titjib tal-kwalità tal-ħajja b'opportunitajiet aħjar għal kulħadd. Dan qed ikun implementat f'kull settur. Hekk għamilna fl-aħħar jiem meta nidejna il-pubblikazzjoni tal-istrateġija ġdida s-servizzi finanzjarji, strateġija li ħdimniha flimkien mas-settur innifsu. U li huwa settur li tant nemmnu fih u li rridu narawh jibqa' jikber u se nibqgħu nappoġġjawh biex jikber. Il-Prim Ministru semma wkoll is-settur turistiku. Ir-riżultati fis-settur turistiku għal frar kienu l-aqwa fejn mhux biss ġew aktar turisti iżda dawk li ġew nefqu aktar minn dawk li kienu jiġu qabel. Meta tkellem dwar il-qasam tal-kostruzzjoni, il-pass li jmiss saħa li huwa fiż-żieda fis-serjetà li dan is-settur jaħdem biha. Il-konsultazzjoni dwar il-liċenzjar tal-kuntratturi din hija xi ħaġa li se tkun issir għall-ewwel darba biex indaħħlu obbligi u regolamentazzjoni li ma kinitx teżisti ħalli s-settur u dak li huma serji jinfirdu minn dawk illi mhumiex u l-pajjiż jaċċetta biss il-ħidma ta' minnu serju f'dan ix-xogħol u f'dan is-settur importanti għall-ekonomija tagħna. Hawnhekk Dr. Abela stqar li jinsab sodisfatt kif il-Partit Laburista kien proattiv għaliex iddiskuta din ir-regolamentazzjoni biex iressa l qudiem ideat li jmorru lil hinn mill-livell ta' gvern. Il-mexxej Laburista kkumenta wkoll dwar żewġ oqsma oħra li l-pass li jmiss għalihom jirrikjedi deċiżjonijiet koraġġużi. Fuq l-ambjent u l-infrastruttura, it-toroq isbaħ u toroq aħjar, il-proġetti tal-ispazji miftuħa, ir-rivoluzzjoni fl-immaniġjar tal-iskart u l-proċessar tiegħu, il-proġetti għal arja aktar nadifa, kollha passi kbar il qudiem. Imma mbagħad ukoll hemm fejn huwa meħtieġ aktar kuraġġ minn dak li jurejna diġà u fejn irridu ikolli ngħid nimbuttaw iżjed ukoll. Dwar il-kritika li tan li deċiżjonijiet jistgħu jġibu magħhom, il-Prim Ministru għadda messaġġ. Huwa naturali illi xejn mhux se jiġi mingħajr kritika jew mingħajr diskussjoni. Imma tibżgħux mill-kritika, ibżgħu jekk nieqfu nieħdu d-deċiżjonijiet biex ma niġux kritikati. Minn hemm irridu nibżgħu.